Merħba tfal, kif intom? Ħudu ħsieb ta'? Illum irġejna għajna fid-dar tagħna biex nagħmlu prayer space oħra flimkien. Il-prayer space tal-lum jisimha talb bil-futbol. U għal din il-prayer space għandna bżonn ballun ċkejkenek tal-futbol u Biro biex nikbu biha. U li ħanamlu huwa hekk. Bħalissa bħalma tafu hekk intom u tisimgħu wkoll fl-aħbarijiet, il-lob tal-futbol hija twieqaf minħabba s-sitwazzjoni li għaddejjin bħalissa. U min jaf kemm aħna kif ukoll il-players li jilagħbu l-futbol, it-timijiet kollha madwar id-dinja qegħdin id-diżappuntati għax ma jistgħux jilagħbu dan il-sports favorit tagħhom u aħna ma nistgħux insegwuhom. Għalhekk nistedinkom biex tieħdu ballunek żgħir. Tabdu ftit il-Biro u fuq kull kaxxa li għandu hawnhekk il-ballun iktbu talb għall-players, għat-timijiet u għall-clubs u għall-persuni kollha li jkollhom x'jaqsmu mal-lob tal-futbol biex nitolbu talba lihom. U jiena ħannibda naħseb ftit ukoll. U ħansib kaxxa vojta hekk u ħanaħseb fil-player favorit tiegħi u nikteb talba għalih u ħanikteb ismu. Nikteb ismu u ngħid talba għall-player li niżżilt ismu fuq il-ballun. Issa ħanaħseb ukoll fit-tim favorit tiegħi u ħanikteb isem it-tim. U ngħid talba għat-tim favorit tiegħi ukoll. Issa tfal, ħanistidinkom tagħmlu hekk ukoll intom fuq il-ballun tiktbu t-talb tagħkom għall-plejer li tammiraw fil-futbol, għat-tim li tissapportjaw u tiktbu talb fuq il-ballun. Imbagħad jekk tridu tabdu dan il-ballun li tkunu ktibtu t-talb fuqu. U tmur ħdejn hook jew forsi joħtok jew forsi anki l-papa jew il-mama u tgħidilhom ejjew ħanamlu logħba flimkien. U meta tkunu qegħdin flimkien, taqbal dan il-ballun. Toqgħod attent illi ma tweġġa' lil ħadd jew ma tolqot imkien u ma tkisser xejn. U bil-mod tgħaddi l-ballun pereżempju lil hook jew lil oħtok. U meta dak jieħu l-ballun jaqra t-talba li tkun ktibt inti. Imbagħad hu jista' wkoll jikteb it-talba għall-plejer li jixtieq. Imbagħad hook jgħaddi l-ballun, jippassja l-ballun lill-papa pereżempju, u l-papa jaqra t-talba li jkun kiteb hook. Imbagħad il-papa jgħaddi l-ballun lill-mama u l-mama taqra t-talba li jkun kiteb il-papa. U nibqgħu nilagħbu l-logħba hekk billi ngħaddu l-ballun lil xulxin u fl-istess ħin nkunu qegħdin naqraw it-talb li nkunu ktibna għall-players u għat-timijiet tagħna. Issa jiena nistedinkom biex tagħmlu il-prayer space ukoll u tieħdu gost flimkien. Għoddu attenti tfal tal-li ma tweġġawx u li ma tkissru xejn lanqas għalhekk sibu ballun ċkejken u dejjem għoddu attenti. Insellmilkom tfal. Saħħa u niltaqgħu darb'oħra għall prayer space oħra. Ħudu ħsieb ta'.